Illum nagħmlu tifkira ta' San Saturno. San Saturno mar minn Ruma bl-ordni tal-Papa Fabjan fis-sena 245 biex jippridka l-fidi f'Gawl illum Franza fejn San Torifmu. Fis-sena 250 San Saturno konverta numru kbir ta' pagani mill-pridki u l-mirakli tiegħu. L-awtur tal-atti tiegħu 50 sena wara mewtu tirrigwarda li huwa rrekluta grupp żgħir ta' nies f'knisja żgħira. Saturno kellu l-qawwa li jkeċċi x-xjaten minn kull fejn kien jgħaddi hu. Il-kapijiet tal-pagani darba minnhom qabduh waqt li kien mixi fit-triq u qalulu li jew jgħidilhom minn fejn qed iġib nis-saħħa u jagħti sagrifiċċju lil Allat tagħhom jew ixerred demmu. Saturno wieġeb: jien Alla wieħed biss nadura u lilu biss lest nofri sagrifiċċju ta' tifħir. L-Alla tagħkom huma x-xjaten u minix ħanibża minnhom. Għal dan il-kliem il-qassisin pagani tħawdu u wara li sawtuh rabtuh ma' Barri li kien ħajjenata sagrifiċċju u meta l-Barri ġara madwar it-tempju il-ġisem ta' Saturno sar imbiċċer. Il-martirju ta' dan il-qaddis probabbilment ġara fir-renju ta' Valarju tal-257. Hilary, Arċisqof Toulouse, bena knisja femmiet Saturno għall-onur tiegħu.